Kulħadd huwa mistieden biex nhar il-Ħadd filgħodu jingħaqad mal-membri tal-Kabinett u mal-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista biex jisma' l-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Dan f'attività feluq is-sena minn meta l-Partit Laburista ingħata fiduċja b'saħħitha mill-poplu Malti Wawċi biex jerġa' jkun fit-tmum ta' dan il-pajjiż għal leġislatura oħra. Fis-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fejn se ssir il-laqgħa tal-Ħadd, il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista ħeġġeġ lil kulħadd biex jattendi. Nhar il-Ħadd li ġej huwa ċans biex dawk in-nies kollha li ilhom isibuna u jgħidulna meta ħatamlu attività biex niġu nagħtu l-appoġġ lill-Prim Ministru Robert Abela. Nhar il-Ħadd huwa ċans fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fl-10:30 biex nisimgħu d-diskors tal-Prim Ministru ħajdilna xi twettaq matul din is-sena mill-elezzjoni ġenerali imma iktar importanti x'ħajkompli li jsir għal ġid tal-familji Maltin u Wawċin għas-snin li ġejjin. Wara d-diskors tal-Prim Ministru l-attività fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se tibqa' għaddejja hekk kif se ssir maratona ġbir ta' fondi sas-6 ta' filgħaxija. Tul dan l-ofstanar se jintwerew filmati li jfakru fil-mumenti sbieħ li l-poplu għex flimkien bħal dan iż-żmien sena matul il-kampanja elettorali Malta flimkien. Jekk tistgħu tgħinu lill-Partit Laburista biex inkomplu nsaħħu l-partit u biex nippjanaw ħalli għas-snin li ġejjin ikonna kampanji li kienu bħal tas-sena l-oħra u inkomplu naħdmu biex inwasslu l-messaġġ tal-Partit Laburista għaliex huwa importanti li nkomplu nuru x'qed nagħmlu u se nkomplu nagħmlu għall-familji Maltin u Wawċin. Il-Partit Laburista ħassib li jiffaċilita l-parkeġġ għal min se jattendi kif l-iskola taħdejn iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se tkun miftuħa biex min jattendi ikun jista' jipparkja hemm.